Bħala għaddiefa ilna minn konna tfal. Jiena forsi naqra qas minnhom x'kont nagħmel niprattika sport ieħor. Imma daw li hawn ġenbi huma għaddiefa minn kienu tfal. Postijiet li huma mdorrin mal-port, iżek bil-fors kun intis fir-regatta, hija xi ħaġa tradizzjonali, hija xi ħaġa li min jgħix f'dawn l-akwati ħadd interessah bil-fors. Issa meta tibda tara għaddiefa li jaqtu jinkoraġġuk biex forsi tinżel taqdef jew prova u hekk, naħseb tgħinek iktar li tinżel u taqatfa u mbagħad tara xi żvolġi minnek. Bħala taħriġ fil-baħar ovvjament, tagħmel taħriġ fil-baħar, tittaqbel, tkun tim, għax importanti fid-dajsa tkun teamwork. Issa fuq l-art tista' taħdem individwali wkoll, però importanti wkoll fuq l-art. Titrenja, tagħmel tiġri affarijiet fuq l-art importanti wkoll. Imma fil-baħar naħseb l-iktar fondamentali. Qabel naħseb li kienu jipprattikaw isu minn xi xarejt li ta' qabel. Imma llum il-ġurnata naħseb li all year round, il-sena kollha. Naħseb li kulħadd jitrenja fuq l-art, naħseb li kulħadd jaqpa' jagħti xi qatfa. Qabel ma tibda tellieqa, fil-każ tiegħi personali jien ħossni aġitat. Ma nkunx irid ħafna kliem se jien personali nħobb npalla. Ma nkun aġitat. Però biss kif morru nsejħu aħna fuq iċ-ċima, mbagħad hemmhekk qiegħed hemm u trid tagħmel l-jum. Jiġifieri m'ilniex ħafna li naqadna hawnhekk bħala għad-diva jien pereżempju issa nżilt wara 5 snin. Sieħbi l-istess u daw it-tnejn għadhom ġejjin minn tiġi tal-ewwel. Irridu naraw qed nippruvaw indawru nagħmlu naraw kif l-aħjar bli għandna nippruvaw immorru l-aħjar. Ir-rebħa għalejna tfisser ħafna. Ġieli prattikaj sport ieħor. Kelli erbaħ, kelli victories, ġifieri u l-gloriness tagħha hija sabiħa, però il-fatt fir-regatta meta tieħu l-ewwel, għax għalija regatta trid terbaħ l-ewwel, huwa dak il-gloriness tagħha hija xi ħaġa indeskrivibbli, xi ħaġa li l-ebda ferħ ta' sport ieħor jien fl-ebda sport ieħor ma sibt il-ferħ meta rbaħt ir-regatta jiena. Ma sibx. Kienet xi ħaġa amazing.